F'Ġunju ġew aktar turisti u nefqu aktar, dan anke meta wieħed iqis in-nefqa ras għal ras. Tarif tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wera li t-turisti li waslu Malta f'Ġunju ta' din is-sena qabżu l-280,000, żieda 5.5% meta mqabbla mal-istess xahar is-sena li għaddiet li diġà kien wieħed rekord. Din iż-żieda kienet riflessa wkoll f'nefqa ferm aktar b'saħħitha b'żieda ta' 10.7% f'dak li nefqu t-turisti li ġew Malta. Fil-fatt iddefqu 235.4 miljun euro f'xahar wieħed biss. Ir-riżultat ta' Ġunju jfisser li fl-ewwel 6 xhur tas-sena diġà ġew Malta iktar minn miljun u mitejn elf turist. Din iżieda ta' 3.9% fuq l-istess perjodu s-sena li għaddiet, anke jekk l-2018 kienet l-aktar sena li rat turisti jiġu lejn pajjiżna. In-nefqa din is-sena diġà telet għal aktar minn 883 miljun euro. Kull turist li ġie Malta qed jonfoq medja ta' 731 euro li jisomma aktar milli kien jonfoq bħala medja kull turist is-sena li għaddiet. L-Ingliżi u t-Taljani baqgħu l-aktar turisti li jżuru pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.